Il-Prim Ministru Robert Abela għadu qed ikaxkar saqaj 24 siegħa wara li ħarġu aktar allegazzjonijiet fil-konfront tas-Segretarju Parlamentari Rosjen Kutayjar bid-deputat Laburista tibqa' ma tiċħadx l-allegazzjonijiet serjissimi illi jinvolvu eluf ta' euro. Manet News Rosjen Kutayjar qalet biss illi qatt ma ħadet xejn biex taġevola lil xi ħadd politikament. Dan meta kienet mistoqsija ċaru tont jekk tiċħadx dawn l-allegazzjonijiet. Qatt ma ħadd rigali jew flus biex potenzjalment jew realment xi ħadd jiġi aġevolat bix-xogħol politiku tiegħi. Fi kliem sempliċi, Kutayjar qed tgħid li l-azzjonijiet tagħha qatt ma fissru gwadan politiku minn fuqha u ma ċaħditx l-allegazzjoni illi għamlitha ta' sensara u daħlet flus minn taħt mhux iddikjarati. Kien il-ħadd fit-Times meta komplow ħerġin aktar dettalji dwar dan il-ftehim li sseħħ fis-sajf tal-2019 ftit xhur biss qabel ġie arrestat Jorgen Fenek brabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-ġurnal żvela illi Kutayjar ħadet 9,000 euro minn ammont komplessiv ta' 40,000 euro mutija lilha minn Jorgen Fenek. Ħlas li sar bħala parti minn ftehim dwar proprjetà fl-imdina, ħlas ta' senserija fejn allegatament il-membru parlamentari Laburista rċevit ukoll 46,500 euro oħra fi flus kontanti f'pagament separat. Ta' min wieħed jinnota illi fid-dikjarazzjoni tal-assi tagħha Rosjen Kutayjar m'għamlet ebda referenza għal dawn il-flejes illi rċeviet. Quddiem dan kollu, il-Prim Ministru Robert Abela qed jirrifjuta illi jieħu kwalunkwe azzjoni kontra d-deputat tiegħu u qed jagħżel illi jibqa' jistenna. Nistenna r-rapport tal-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards imbagħad skont dak ir-rapport wieħed jaġixxi nirringrazzjakom. Anke id-deputat Prim Ministru Chris Fearn għalinna li l-Gvern Laburista qiegħed jistenna l-eżitu ta' dak li ser ikun qiegħed jgħid George Hisler fil-waqt li wieħed mill-aktar ministri qrib Robert Abela, l-ex Chief of Staff tiegħu Clyde Caruana, prova jiddistanzja ruħu minn din it-tema taħraq. Il-każ ta' Rosjen Kutayjar qed jiġi investigat mill-Kummissarju għall-Istandards Pubbliċi nistennew l-eżitu ta' dak ir-riżultat. Jiena żgur nistajlek jien ma kontx involut f'dawn l-affarijiet l-aħjar li titkellem Rosjen Kutayjar. Dan fil-waqt li l-qbija tal-membri tal-kabinett ta' Robert Abela inħbew wara r-rapport tal-Kummissarju tal-Istandards. Naħseb li l-investigazzjonijiet għandna ħallu l-min jagħmilhom. Għan kollok ħafna allegazzjonijiet għal ħarsu qed jgħod. L-allegazzjonijiet mal-Onorevoli Rosjen Kutayjar dwar is-senserija taħseb li għandu jitteċċi pass? Ġurnata tajba. Qed iħalli fidej il-Kummissarju għall-Istandards tal-Etika, darba jkun hemm ġudizzju l-Ministru ma tiddeċidi. U naħseb li qabel ma jkun hemm risposta mill-Kummissarju ma naħsibx li għandi nikkummenta. Francesco Catania, Net News.